Fi żmien ta' festi, il-wasla tal-pustier dejjem tkun waħda li ġib magħha ferħ jew inkella serħan il-moħħ. Min tisallu xi kartulina u min forsi jserraħ rasu għax jaslulu r-rigali li jkun xtara lill-eżiz tiegħu qabel il-miliet. Għalhekk f'da żmien l-irwol tal-pustier huwa kruċjali għal ħafna. Wan jużar l-uffiċini tal-posta f'dawn iż-żminijiet ta' festi sabiex isegwi l-andament tax-xogħol. Hemmhekk rajna attività ma taqta' xejn, kulħadd fuq xogħlu, medi jorganizza l-ittri u l-pakketti lesti biex jitqasmu fi-djar. Bħala proċess fi żmien il-miliet ma jinbidilx paragon ma matul is-sena, però l-volumi ħafna, il-pakketti kważi jirdupjaw. Il-kap tal-operazzjonijiet tal-Malta Post qal ukoll kif riżultat tal-iżvilupp fit-teknoloġija naqas it-qassim tal-kartolini tal-miliet. Komparat ma' snin ta' qabel, il-cards naqsu ħafna. U aħna xorta ma nagħtuhom importanza u nippruvaw nqasmuhom l-għada ta' meta jiġu mpostati biex lin-nies jirċevuhom meta suppost. Kerstin Portelli li kull filgħodu joħsib it-qassim tal-ittri mill-pustiera spjega il-proċess ta' kif jitqasmu l-ittri. Qiegħed jissortja ħafna pakketti li jiġu, kif issa jispiċċa milli jissortja kollox. Imur fuq il-beats tiegħu, dan eżempju Cliven illum ħajmur fuq il-Ħamrun. Lum jistazzjonat il-Ħamrun, kull pustier ikun fi żmien il-milli stazzjonat fuq id-distrett tiegħu, imur qassam ir-rotta tiegħu, jiġifieri manki bħala ħin idum ħafna iktar mis-soltu. Intant tal-festi ta' din is-sena, Malta Post nedew ukoll filmat f'waqtu li jitfa' dawl fuq is-solitudni fi żmien il-miliet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.